Sfidi u suċċess. Din kienet it-tema li ntużat din is-sena l-gradwazzjoni ta' 9 residenti mill-programm ta' riabilitazzjoni mid-droga f'San Blas. Id-direttur tal-Caritas, Anthony Gatt, fisser din il-gradwazzjoni bħala ċelebrazzjoni doppja għax apparti li gradwaw 9 residenti, il-komunità San Blas għalqet 35 sena. Is-Sur Gatt qal li bħalma jgħid Dun Viktor Grek, kull gradwazzjoni ipprova li f'kull waqa' hemm iż-żerrija taqgħu minn ġdid. Żied li bħalissa fid-djar tal-Caritas qed jirċievu l-għajnuna 55 persuna oħra. Dipendenza fuq id-droga hija pjaga kbira meta bniedem isir dipendenti iħossu li ma jistax jinqala minnha. Daw kunu qed jibku xi kultant jgħidu għejnuna x'ma nafx kif ħanoħroġ minnha, nibża li ħammut biha. Il-familji tagħhom ikunu fi traċedja għax jaraw it-tifel tagħhom, ir-raġel tagħhom, il-binthom qed tinqered u qishom ma jistgħu jagħmlu xejn. Daw il-persuna huma vittmi, joħolqu vittmi wkoll madwarhom, imma fl-aħħar mill-aħħar għandhom bżonn lid tal-għajnuna minn għandna. Fl-2023 iktar minn 800 persuna ħabtu l-bibien tal-Caritas. Hawnhekk is-Sur Gatt jispjega li aktar minn nofshom għandhom dipendenza fuq il-kokaina u l-bqija fuq il-ħaxixa u l-eroina. Wera l-fema li l-konsum tal-ħaxixa qed joħloq diversi sfidi u appella biex minnu fih jitwaqqaf il-bejħ mill-ħwienet u siti elettroniċi ta' diversi prodotti ta' kannabis sintetika. U esprima sodisfazzjon għal kullana ta' servizzi li toffri l-Caritas fosthom bis-sem tal-Gvern, tal-Knisja u għaqdiet volontarji oħra. Fl-ewwel esperjenza tagħha fil-gradwazzjoni tal-Caritas, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono xebħet lil Caritas bħala li weldet mill-ġdid 9 persuni. Qalet li l-Caritas imħabba u hawnhekk semmit il-ħidma ta' Dun Viktor Grek u qalet li s-soċjetà għandha dejn kbir lejn il-ġid li jagħmel. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi qal li l-ħidma tal-Caritas hija eżempju ta' dak li tgħallem il-Knisja. Argumenta li l-ebda droga mi tajba rikreazzjoni u s-soċjetà m'għandix tibgħat messaġġi kontradittorji li tfal u żgħażagħ.